Ir-riżultati mediċi juru li jeżisti fejqan għal 80% tal-każi ta' kanċer fis-sider. Persentaġġ għoli ta' suċċess li għandu jħeġġeġ aktar persuni, b'mod partikolari n-nisa, biex jagħmlu l-eżami tas-sider bħala prevenzjoni. U jekk ikun hemm sinjali ħżiena tingħata tal-kura meħtieġa fi stadju kmieni. Minkemm ilu jopera ċ-Ċentru Nazzjonali tal-Breast Screening, kważi 11,500 mara għamlet mammogram b'xejn li jissarraf 60% ta' dawk li ġew majta biex jagħmlu t-testijiet. Il-konsulent Joe Psaila jgħid li għad fadal persentaġġ ta' nisa li mhumiex imorru għal dawn it-testijiet. B'ħafna drabi ir-raġuni tkun il-biża'. Hemm numru ieħor ta' nisa li jiġu hawn ikollhom affarijiet li mhumiex cancers u niskopruhom u nassigurahom li mhumiex cancers u ntuhom risposta ċara x'qed isir fis-sider. Aktar minn 80 mara nstabilhom kanċer u fil-każ ta' 33 kien fi stat bikri. Il-każijiet ta' kanċer tas-sider fl-irġiel huma ta' bejn 3 jew 4 fis-sena. Indi notaw ukoll li s-soċjetà, in-nisa u l-familji qed jibidlu l-attitudni tagħhom, iktar qed jisiru konxi tal-screening u iktar qed jisiru konxi tal-health tagħhom li jieħdu ssibu qabel ma jkollhom is-sintomi. Ta' kuljum medja ta' 43 persuna jmorru għall-screening tas-sider f'dan iċ-ċentru. It-test l-ewwel isir bil-mammography unit u f'każ ta' sinjali jintuża l-ultrasound. Jekk jiġi identifikat kanċer, il-pazjent jiġi gwidat jażel x'tip ta' trattament għandu jieħu. L-aktar importanti huwa li trattament isir malajr u kmieni kemm jista' jkun.